Inselmilkom, illum it-tlieta 21 ta' April, it-tlieta tat-tieni ġimgħa tal-Għid. Nistedinkom għall-Quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum nitolbu għal dawk illi jinsabu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, kemm dawk li qed jiskontaw sentenza ta' ħabs kif ukoll il-gwardjani li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu biex il-mulej jagħti lilhom u lilna lkoll il-grazzja li permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu nitwieldu mill-ġdid u nkunu tassew ħielsa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel aħna nxandru l-qawwa biex kif irċevejna ir-ran tal-glorja li tajt lilu iseħibna niksbu id-doni tiegħek li rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur iqiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Giuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-faraġġ. Dan kellu għalqa, bieħħa u l-flus li daħħal minnha mar iqiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja. Il-mulej jisaltan, il-kobor libes il-mulej u tħażżem bil-qawwa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iżomm sħiħa d-dinja qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, id-dussija lil darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal li Nikodemu la tistaġibx jekk jiena għedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu imma ma tafx minejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan, reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu int mallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħaddu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna, imma x-xhieda tagħna ma tilqawiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlif bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nikodemu kien Fariżew, imma kien differenti minn uħud minn sħabu l-Fariżej. Nafu speċjalment mill-Evanġelju ta' San Ġwan kif il-Fariżej meta kienu jiltaqgħu ma' Ġesu kienu jagħmlulu ħafna mistoqsijiet. Imma l-intenzjoni tagħhom ma kienitx biex isiru jafu. Imma kemm il-darba staqsew il-Ġesu biex jonżbuh, jew inkella biex jidħlu f'dibattitu miegħu. Ġesu mal-Fariżej ħafna drabi sab isu ħajt, ras ibsa u qalb magħluqa. Nikodemu kien differenti. Meta mar għand Ġesu mar bl-iskop li jistaqsi kienu li fittex lil Ġesu, bl-iskop li jistaqsi u jkun jaf iżjed. Xtaq li jikber fl-intelligenza tiegħu. U Ġesu fid-dialogu miegħu, da dialogu tant sabiħ, jinsisti fuq ħaġa importanti ħafna. Isa jagħmillu stedina il-Nikodemu, b'xi mod hija challenge il-Nikodemu. Jeħtieġ li titwielet mill-ġdid. Xi ħaġa li Nikodemu ma femiex, imma li kienet tfisser tibqax taħseb bħalma dejjem ħsibt isek il-kontinwità se tkompli inti tikber fl-intelligenza u għalhekk tkun taf aktar. Imma iftaħ qalbek għall-Ispirtu ta' Alla illi kif qal Ġesu jonfoħ fejn irid. Qed jgħidlu Ġesu xi ħaġa importanti għal ħajjitna. Mhux aħna li nsalvaw lil nfusna, imma Alla li jsalvana. Mhux aħna li insiru nafu u jisna b'xi mod nikkontrollaw lil Alla. Imma Alla li meta niftħu qalbna lih jidħol fina u jagħtina ħajja ġdida u jmexxina fit-triq li tassew taġid għalina. U dan hu li jgħid lilna wkoll Ġesu llum li aħna wkoll hemm bżonn nitwildu mill-ġdid. Aħna ħadna dan it-twelid ġdid bil-mamudija. Meta rċevejna l-mamudija, ħadna dat twelid ġdid li jsemmi Ġesu, iżel fina l-Ispirtu Santu, imma dikinhar tagħna wkoll il-qawwa l-Ispirtu ta' Alla biex f'ħajjitna dejjem nitwildu mill-ġdid das-sens li semma Ġesu. U għalhekk biex ma naħsbux dejjem isna nibqgħu għaddejjin
kif dejjem għamilna. Sa din il-kontinwità fil-ħajja tagħna ħaġa oħra. Imma nkunu miftuħa għal ġdid li jġib Alla fina. U l-ewwel qari fl-Atti tal-Apostli huwa eżempju ta' dan. L-ewwel insara li huma kienu mimlijin din il-ħajja ġdida li tom Ġesu bil-qawmin tiegħu u r-riżultat setgħu jaraw fil-ħajja tagħhom. Jgħid il-ktieb tal-Atti tal-Apostli li dawn kienu qalb waħda u ruħ waħda, riżultat ta' dan it-twelid ġdid, u li kienu anki dak li jaqilgħu jaqsmuh mal-oħrajn ħajjaħsbu dawk li huma fil-bżonn. Mela mhux biss li jimxu tajjeb meta qegħdi bihom xi ħaġa, imma wkoll li jaħsbu din is-solidarjetà f'dawk li huma fil-bżonn. Dan kien frott ta' dan it-twelid ġdid li ġab fihom l-Ispirtu ta' Alla. Nitolbuh din il-grazzja u speċjalment f'dan iż-żmien. Aħna għaddejjin minn żmien diffiċli. Minn żmien illi nixtiequ li jispiċċa, imma tajjeb ngħidu biex nerġgħu niġu għalli konna, nerġgħu naqbdu l-ħajja li konna. Dil-kelma tal-Alla ma tgħidilni xi ħaġa importanti, hemm bżonn twelid ġdid. U nitolbu lil din il-grazzja li wara dan iż-żmien diffiċli meta jgħaddi, aħna mhux nerġgħu lura għal kif konna, imma naraw kif nistgħu nitwildu mill-ġdid din il-ħajja li jagħtina Alla l-Ispirtu tiegħu ħalli nistgħu tassew il-ħajja tagħna ngħixuha, nożżuha kif irid Alla li fl-aħħar mill-aħħar għall-akbar ġid tagħna. Nressu issa tal-bit tagħna lil Alla missierna li jħobbna u li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kummu lej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Nitolbuk mulej biex inti dejjem tagħtina din il-ħajja ġdida u qalbna tkun miftuħa għalik ħalli aħna wkoll nistgħu nitwildu mill-ġdid kif tixtieq minna inti nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha, għal dawk kollha li qegħdin jgħinuhom b'xi mod jagħtuhom is-servizz u anke dawk li qed jaħdmu f'servizz essenzjali fis-soċjetà biex inti tkun magħhom fil-qadi tar-responsabbiltajiet tagħhom. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kif ukoll dawk li jaħdmu hemm, il-gwardjani kif ukoll il-reliġjuż anke li jaħdem magħhom. Nitolbu għalihom ħalli l-mulej jagħtihom l-għajnuna fil-diffikultajiet li jkollhom fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jistennew tarbija kif ukoll għal dawk li twelidilhom it-tarbija meta jistennew il-mument meta jistgħu jiċċelebraw is-sakrament tal-Magħmudija biex tagħtihom l-għajnuna tiegħek mulej u tgħinhom ħafna f'din il-ħajja ġdida tagħhom nitolbu. U niftakru dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem mulej jilqahom fi ħdanek u għati il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Roħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-lejti għalluna dejjem ħalli roddu lek ħajr biex il-fidwa li jintajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa xira tas-sew mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf, u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kullu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu
Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dlubietna bħalma naffru li minu ħati għalina u la daħannix fi tiġrib, issa eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mini Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna lik jisma' t-talb tagħna dak li twelet għalina li tkun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha u id-dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha u id-dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kolla u dak li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu, affrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenna l-erweħ kolla wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien mobbi s-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mudejmija kim birkanti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mudejmija kim birkanti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mudejmija kim birkanti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu, affrinna dobietna, ħarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu.
Islima lik Marija bi grazia mimlija bulejmija kim berkanti fost in-nisa pirek frotta ġuftijek Ġesu. Islima lik Marija bi grazia mimlija bulejmija kim berkanti fost in-nisa pirek frotta ġuftijek Ġesu. Gloria lil Missiru lil Libenu lil Spiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobitna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, ta' ħnina, ħajjaħlowa u ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk lejnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islima lik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Gloria lil Missiru lil Libenu lil Spiritu Santu. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu l-qattalbtana, Missir Eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midimbin, faraġġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu.
U Alla li ritt li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla inkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Mill-Kurja tal-Arċisqof intemmu dan il-ħin ta' talb li ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi tal-attenzjoni u nsellmilkom.